Avviż legali li daħal fis-seħħ mill-erba jillimita l-gruppi ta' persuni li jistgħu jinġemgħu f'proprjetajiet residenzjali privati minn 4 gruppi li jgħixu fid-djar differenti għal 2. L-eċċezzjoni hija l-ħaddiema li jkunu qed jagħmlu xogħlijiet jew jagħtu servizz fi proprjetajiet privati. Dan filwaqt li l-miżura li ma jinġemgħux iżjed minn 4 persuni fi grupp fil-pubbliku għadha fis-seħħ. Dan sakemm ma jkunux persuni li jgħixu fl-istess residenza. Intant l-awtoritajiet tas-saħħa qed jagħtu l-permess isir ċertu taħriġ għal sport li ma jinvolvix kuntatt. Dan bħal ġiri ċikliżmu, golf, tennis, awm, motorsport, weightlifting u sparar bil-qaws fost oħrajn. L-ibburdjar jista' jkun parti minn din il-lista ta' sport permess jekk fuq l-opra tal-baħar tkun tista' tinżamm id-distanza soċjali. Il-maskra tista' titneħħa waqt attività sportiva intensa. Affarijiet rekreazzjonali bħal horse riding ukoll jista' jsir. F'avviż legali ntqal is-Supredendent tas-Saħħa Pubblika tista' wkoll teżenta lit-timijiet nazzjonali sportivi f'każ ta' logħob internazzjonali. Dan intqal anke fl-isfond li t-tim nazzjonali tal-futbol imissu jilgħab f'logħba ta' kwalifikazzjoni għat-Tazza tad-Dinja kontra Russja nhar l-Erbgħa 24 ta' Marzu f'Taqali.